L-odwa tajba lil kulħadd, lilkom u dawk li qegħdin isegwuna permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu s-Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispirtu s-Santu dawn ikunu magħkom ilkoll. U tinġbarna flimkien hawnhekk biex jiena u intom niċċelebraw din l-Ewkarestija. Se nġeddu fuq dal-artar dak li ġara fuq il-Kalvarju mingħajr it-tixrid tad-demm. Biex inkunu denji bikun jistħoqilna ejjew nitolbu l-mulejjenna u jaħfrilna. Ser nofd il-quddiesa għall-erbieħ ta' Ġusepp u Grezzja Fenek. Illum il-Knisja 15 ta' Ottubru tfakkarna f'qaddisa li għamlet ħafna ġid u għadha tagħmel il-ġid ħoss Santa Teresa ta' Avila, dottur Santa Teresa ta' Ġesu, dottur tal-Knisja li għamlet riforma fil-Karmelu. Il-patrijiet tal-Karmelu jarfu l-Santa Teresa bħala ommhom, l-om tagħna Teresa. Batiet ħafna biex fetħet diversi konventi din twildet fl-1515 f'Avila fl-Ispanja. Tħabtet ħafna biex fetħet il-konventi, imma bil-għajnuna ta' qaddisiħu San Ġwan tas-Salib irnexxiela tiftaħ diversi konventi irġiel u nisa ta' monaċi li jgħixu ħajja ta' kontemplazzjoni kbira. Din il-qaddisa kellha devozzjoni kbira lejn San Giuseppe u l-konventi li kienet tiftaħ f'diversi partijiet ta' Spanja kollha kienet issemmihom għal San Giuseppe għax kienet tgħid dan San Giuseppe kull ma nitolbu jaqalali jagħtini. Ejjew fuq l-eżempju ta' din il-qaddisa Santa Teresa ta' Ġesu, dottur tal-Knisja, nitolbu l-mulej jagħtina sejħat. Inti triq li twassalna għand il-Missier mulej ħnina. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħnina. Inti l-għena tal-qaddisin kollha mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu, o Alla, int anqalt lil Santa Teresa ta' Avila bl-Ispirtu qaddis tiegħek biex hija turi lill-Knisja it-triq tal-perfezzjoni. Għamel li fil-ħobs tat-tagħlim tagħha tas-sema insibu dejjem ikel spiritwali biex nitħeġġu bix-xewqa ta' qdusija. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u salta flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ittra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Inti ja bniedem li tagħmel ħaq minn ħaddieħor ma għandek ebda skuża, int minn int. Għax intu tagħmel ħaq minn ħaddieħor tkun tikkundanna lilek innifsek, la darba intu tagħmel il-ħaq tkun tagħmel l-istess. Imma aħna nafu li dawk li jagħmlu ħwejjeġ bħal dawn Alla jagħmel ħaq minnhom skont il-verità. U taħseb inti ja bniedem li tagħmel ħaq minn ħaddieħor li jagħmel dawn il-ħwejjeġ u tagħmilhom int ukoll, taħseb int li sejjer taħrab il-ġudizzju ta' Alla? Jekk trid tabbuża mill-kobor tat-tjubija tiegħu, mis-sabar u l-ġenerożità tiegħu, ma tax li b'dinjetina tiegħu Alla irid iwasslek għall-indiema? Din l-abbużija ta' rasek u n-nuqqas ta' indiema f'qalbek, inti qiegħed tiġma' għalik innifsek il-korla, għal-jum il-korla, meta Alla għad jirrevela l-ġudizzju ret tiegħu u jħallas lil kulħadd skont ma jkun għamel. Jagħti l-ħajja ta' dejjem lil dawk li perseverawha sal-aħħar fl-emejjel it-tajjeb
u jkunu jfittxew il-glorja u l-ġeħ u l-ħajja li ma tintemx. Imma jerfa' l-korla u l-illa għal dawk li ma jridu jisimgħu b'xejn u jirrivelaw kontra l-verità biex imbagħad joqogħdu għal ħażen. Dbatija u dwejja għal kull roħ ta' bniedem li jagħmel il-ħażen, l-ewwel għall-Lut u mbagħad għall-Griegi. Glorja u ġeħ u slim għal kull min jagħmel it-tajjeb, l-ewwel għall-Lut imbagħad għall-Griegi. Għax Alla ma jħares lejn ċoħ. Il-kelma tal-Mulej. Mulej inti tagħti l-kulħadd skont emilu. Mulej inti tagħti l-kulħadd skont emilu. Falla biss il-misreħ ta' ruħi min għandu tiġini s-salvazzjoni u biss il-blata u s-salvazzjoni tiegħi u l-ken tiegħi xejn ma jċaqlaqni. Mulej inti tagħti l-kulħadd skont emilu. Falla biss il-misreħ ta' ruħi għax min għandu tiġini t-tama u biss il-blata u s-salvazzjoni tiegħi u l-ken tiegħi xejn ma jċaqlaqni. Mulej inti tagħti l-kulħadd skont emilu. It-tama feħ f'kull żmien o poplu, iftħu qalbkom qudiemu, Alla hu kien għalina. Inqumu bil-wifqa. Alleluja. Alleluja. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-Mulej u jien narafhom u huma jimxu warajja. Il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Dak iż-żmien Ġesu qal: ħażin għalikom intom il-Fariżej, intom tħallsu d-dieċmi fuq in-nagħnieħ u l-fejġel u fuq kull xorta ta' ħxejjex. Imbagħad għal dik li hi ġustizzja u mħabba ta' Alla tħallu kollox għaddej. Dawn kien imiskom tħarsu mingħajr ma tħallu l-oħrajn barra. Ħażin għalikom intom il-Fariżej, intom tħobbu s-siġġijiet ta' quddiem is-sinagogi u min iselmilkom fil-pjazzez. Ħażin għalikom, qiskom l-oqbra li ma tarafhomx u n-nies tgħaddi minn fuqhom bla ma tintebaħ bihom. Qabes wieħed mill-orrief tal-liġi u qallu: Mallem, b'dan li qiegħed tgħid qiegħed tajjar lilna wkoll. Qallu Ġesu: ħażin għalikom ukoll intom l-orrief tal-liġi, intom tgħabbu n-nies b'tagħbijiet li bilkemm wieħed jiflaħhom u li intom stess anqas b'saba' wieħed ma tmissuhom. Il-kelma tal-Mulej. Min nhar it-tnejn li għadda bdejna naqraw siltiet mill-ittra ta' San Pawl lir-Rumani. Hija l-iktar ittra tqila, l-iktar ir-Rumani. Għax Pawlu kien jaf il-min sa jiktiba dil-litra nies bravi ta' Ruma. Silta, biċċet minna tqila ħafna, anki għallina. Issa ħanoħroġ spunt l-aħħar ħsieb fis-silta li qrajna lillum dil-litra. Smajna hekk: dbatija u dwejjaq għal kull ruħ ta' bniedem li jagħmel il-ħażen. L-ewwel għall-Lut, imbagħad għall-Griegi. Imbagħad jaqleb: glorja u ġieħ u sliem għal kull min jagħmel it-tajjeb.
l-ewwel għal-Lut u mbagħad għall-Griegi. Għax Alla ma jħarisx lejn l-uċuħ. Imbagħad jaqbel ma dan għandna s-salm li għażluh bnedmin bravi fl-iskrittura u fil-liturġija biex jaqbel ma din is-silta. Fil-fatt aħna rripetejna u qedna għal 3 darbiet mulej intati jil kulħadd skont emilu. Ara kemm jaqbel. Mulej intati jil kulħadd skont emilu. Mulej, int ma tħares lejn l-uċuħ. Tqawwilek qalbek taf din, ma tħares lejn l-uċuħ. Din dawn l-aħħar 3 versi San Pawl qed jgħidilna illi l-bniedem, kull bniedem, kull maħluq irrid iwieġeb quddiem Alla għal emilu. Irrid iwieġeb quddiem Alla għal dak li jagħmel. Kull bniedem nerġa' ngħid. U l-qasma hija ċara, jew abjad jew iswed. Jew sħun jew kiesaħ. Jew tajjeb jew m'intix tajjeb, jew ħażin. Ara, d-dbatija u d-dwejjaq kull ruħ ta' bniedem għal kull ruħ ta' bniedem li jagħmel il-ħażin. Il-ħażin iġib miegħu id-dbatija u d-dwejjaq sa minn din id-dinja stess. Għalhekk ħafna nies imgerf xejn, tafawx, għalhekk imgerf xejn. Għalhekk. Għax warrabna lill-Alla. Dbatija u dwejja. Imbagħad jgħid ħaġa interessanti, jgħid l-ewwel għall-Lut, imbagħad għall-Griegi taf għax jgħid hekk, għax il-Lut kien dak il-poplu li Alla l-ewwel li għażel lilu. U bagħtlu l-profeti, u bagħtlu l-patriarki, u Ġesu li bent Alla mill-familja tal-Lut u San Ġusepp u l-Madonna. Ma l-ewwel huma jridu jwieġbu. L-ewwel Lut u mbagħad Griegi. Mbagħad jaqleb l-argument, ma jaqafx hemmhekk, let's go. Kif jaqaf hemmhekk San Pawl? Mela l-iswed biss tgħidilna, le, anki s-sabiħ. Glorja, ġieħ u sliem għal kull min jagħmel it-tajjeb. Intom dal-għodu ġejtu hawnhekk tisimgħu qudiesa b'intenzjoni tajba, mela glorja, ġieħ u sliem għalikom. U l-istess, l-ewwel għall-Lut imbagħad għal. Imbagħad dik is-sentenza qasira ħafna imma tant qawwija għax Alla ma jħarisx lejn l-uċuħ. Il-ġudizzju ta' Alla. Ejjew għalhekk nitolbuh il-mulej biex aħna dan il-ħsieb qudiemna li jagħti nridu nwieġbu għal emilna kontinwament isaħibna fil-ħajja tagħna. Il-qumu bil-wifqa. Aħna u niftakru llum fil-merti kbar ta' Santa Teresa ta' Ġesu li mimlija bl-Ispirtu Santu u ritna t-triq tajba nitolbu. Santa Teresa kienet tħoss li d-dmir tagħha titlob fil-Knisja u għall-Knisja. Għat-talb tagħha żomm idejk fuq il-Knisja tiegħek nitolbu. Santa Teresa tul ħajjita kollha fittxet li ġġib ruħha bħala bint il-Knisja. Bit-talb tagħha għamel lil bnedmin kollha llum jagħtu widen għat-tagħlim tal-Papa u tal-isqfijiet ma' quddiem miegħu nitolbu.
Santa Teresa wara ħajja kollha ħeġġa ta' mħabba ittajret lejn is-sema. Iġbor lejn is-sema pajjiżna il-ħutna li ħallew din id-dinja bis-sinjal tal-fidi nitolbu. Santa Teresa uritna x'inhi verament ħajja ta' talb u kontemplazzjoni. Għatina l-grazzja li nitalmu minna kif nitolbu. Nitolbu għal-familji tagħna, għal-ħaddiema u għal-moribondi biex għat-talb u l-għajnuna ta' San Giuseppe jaqalu minn Alla dak li jeħtieġu nitolbu. Dawn it-talbit mulej u oħrajn fil-qalb tagħna nresquhom permezz ta' Ommok u Ommna Marija int li tgħix wis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolq inkollu għax fit jubitek, oġbok tatina l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbirek int mulej Alla tal-ħolq inkollu għax fit jubitek, oġbok tatina l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerta li qegħdin nagħmlulek biex bija noġbu fil-kobor tiegħek kif oġbitek Santa Teresa ta' Ġesu bil-qima li tagħtek fir-rabta tagħha miegħek bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfaw lubna l-fuq, nidżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq ta' sew dmil tagħna u għajn ta' salvazzjoni li nfaħruk u dejjem inroddulek ħajr, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Kristu il-mulej ried li l-Knisja tiegħu tkun melħ tal-art u dawl tad-dinja u belt imqejda fuq għolja sabiex permezz tagħha kulħadd jasal li jaraf il-verità u jikseb is-salvazzjoni. Biex titwettaq din il-ħidma fost il-ġnus, int għanqalt fil-poplu tiegħek lil Santa Teresa u tajta li tinżel fil-fond tal-erf tiegħek. Imdawlin bit-tagħlim u x-xhieda tagħha mimlijin bil-ħajr u l-ferħ ninaqdu mal-anġli sabiex intennu bla qiegħda l-innu tal-glorja u ngħidu Qaddis. Ismew Osanna. Qaddis tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata
biex minn rajħ ibati, ħa il-ħobs, radd il-ħajr, qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt fil-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax għoġbok tilqana quddiemek biex naqduk u mit-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollu u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun 14, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-qadrija tiegħek Ġusepp u Grezzja Fenek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli Santa Teresa u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek, bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija sliem u l-għaqda li jintrid fija, inti tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej kun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn, paċi magħkom. Il-ġisem flimkien mad-demm. Ngħidu flimkien ħaruf ta' Alla.
danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi dnub tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Grazzi, Sinjur Alla. Nitolbu, Mulej, Alla tagħna, int majt il-familja tiegħek bil-ħobs tas-sema. Għatina l-grazzja li bil-ferħ ta' qalbna infaħruk dejjem għat-tiba tiegħek fuq l-eżempju ta' Santa Teresa ta' Ġesu bi Kristu Sidna. Il-Mulej ma'kom, iberikkom u ħariskom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu u s-Santu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-Mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-Mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-Mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, il-mulej ma'kom, iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu s-Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Artu se ma il-faħru l-akbar